Id-deputat Laburista Clayton Bartolo skomdu għall-aħħar. Ma jridx jispjega għaliex ivvota favur il-qerda ta' Art ODZ fil-qala u kif għamel is-sibt li għadda qed jibqa' jaħrab id-domandi ta' dan l-istazzjon. Clayton Bartolo tantu skomdu li kif lem aħna nistennewh barra l-bini tal-Parlament biex nieħdulu kumment dwar l-iżvilupp tal-qala inħasad u għamel ta' birruħu li qed jirrispondi l-mobile. Onorevoli, żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. Onorevoli, ma tix tirrispondi? Onorevoli, mhux lilek onorevoli ieħor. Bartolo, rappreżentant tal-Gvern li vota favur żvilupp oxxen fuq Art il-barra mid-żona tal-iżvilupp fil-qala, kontrarju għal dak li għamlet ir-rappreżentanta tal-Oppożizzjoni fuq l-istess bord Marta Sportelli li votat kontra. L-iżvilupp ġie approvat wara li 7 rappreżentanti fuq il-bord ivvotaw favur u 4 ivvotaw kontra biex ftit tal-ħin biss wara li żviluppatur stess qal li ma kienx se jkun qed jagħmel użu mill-permess. Minkejja dan ma jidhirx li Bartolo se jkun qed jirriżenja minn fuq il-bord, minkejja li kienu diversi l-persuni li qed jagħmlu pressjoni kbira biex iwarrab, inkluż persuni fih dan il-Partit Laburista bħal Alfred Sant u Cyrus Engerer. B'kuntrast, diversi ministri qed joħorġu onqom għal Bartolo minkejja li vvota kif ivvota bħalma għamel il-Ministru tal-Infrastruttura li taħtu taqa' l-Awtorità tal-Ippjanar. Għandi fiduċja assoluta fi Clayton Bartolo. Kristina Majra, għal Net News.